l-Awditur Ġenerali għamel rimarka li kien hemm dokumenti li talbu u li ma ġietx mmoddi lilu, jiena se nkun qiegħed nara jekk dan id-dokument huwiex disponibbli, jekk id-dokument huwa disponibbli naturalment se jingħadda lill-Awditur Ġenerali. Bħala gvern dejjem ikkooperajna mal-awtoritajiet, għandi fiduċja sħiħa kif dejjem tkellim tul dawn l-aħħar snin anke meta kont chairman tal-Public Accounts Committee. Se mhux chairman, il-persuna li min-naħa tal-gvern li kont heading il-Public Accounts Committee. Dejjem tkellimt li għandi fiduċja sħiħa fl-Awditur Ġenerali, ir-rapport tal-bieraħ juri kemm l-istituzzjonijiet f'pajjiżna jaħdmu, tantu hekk illi kellek rapport illi iva għamel skrutinju li kien dettaljat fuq dak li ġara fid-deal tal-VGH u koll għamel ċertu rimarki u konklużjonijiet illi jiena nistqar minix sodisfatt bihom. Dak juri però kemm għandna istituzzjonijiet fi dik min-naħa negattiva, min-naħa pożittiva turi kemm għandna istituzzjonijiet li jaħdmu u dak li rridu aħna bħala pejs li jkollna saltna ta' dritti li taħdem istituzzjonijiet li jagħmlu skrutinju and checks and balances ta' xulxin u dak huwa l-aspett pożittiv. Bħala Prim Ministru kieku kont kelli nkun niġi rinfaċċat proċess simili jew bi proġett simili, il-mod kif nimxi jkun wieħed differenti minn dak li sar. U għalhekk huwa l-mod kif qed inħarsu li nimxu anke fuq livell ta' governanza tajba f'dan il-pajjiż li nitalmu mill-iżbalji li saru ma narġgħux nirrepetu l-iżbalji għaliex mbagħad verament jekk int ma titallimx mill-iżbalji li għamilt ma tistax tissejjaħ li inti gvern li huwa kredibbli. Aħna gvern kredibbli, gvern li tallimna minn dak li sar u nħarsu l-qudiem biex inkomplu nkatru l-ġid tal-pajjiżna.